L-istudenti li mill-ewwel ta' Ġunju se jiġu minn tal-inqas 15-il jum f'pajjiżna sabiex jistudjaw l-Ingliż se jkunu qed jingħataw 10 euro kuljum sa massimu ta' 300 euro għal 30 jum jew aktar. Ħabbar dan il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo f'konferenza tal-Gvern il-ġimgħa wara nofsinhar. Il-Ministru Bartolo sostna kif din l-iskema hija mmirata li tkompli tħajjar it-turisti u l-barranin lejn pajjiżna. Dan fil-waqt li tkompli tgħin lin-negozji jgawdu mill-infiq tal-barranin. B'kollox għal din l-iskema il-Gvern alloka miljun euro. L-effett ġenerali illi ser inħallu fl-ekonomija permezz ta' din l-iskema huwa dak li jlaħħaq 7 miljun euro. Fil-waqt illi ser nkun qed ninvestu miljun euro, fil-verità l-pajjiż se jieħu 7 miljuni lura minnhom dawn. Skejjel tal-Ingliż jistgħu japplikaw billi jissottomettu d-dokumentazzjoni neċessarja lill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Dan sabiex ikun assigurat li l-iskola taħdem kif suppost u mingħajr ebda xkil sabiex ma jinħarġux vouchers għal xejn. Fost oħrajn se jintalbu l-kopji tal-biljetti tal-ajru kemm tal-wasla u anke tat-tluq, it-tul tal-kors u d-dettalji dwar l-istudenti b'mod individwali. Ma li dawn id-dettalji jkunu proċessati jintbagħtu l-vouchers fl-iskejjel sabiex dawn jingħataw lill-istudenti mal-wasla tagħhom. Dawn il-vouchers ma jistgħux jinbidlu fi flus kontanti. Aħna rridu naraw illi jkun hawn iżjed flus illi jintefqu fl-ekonomija ta' pajjiżna. Għal aktar dettalji l-iskejjel tal-Ingliż mistednin jipparteċipaw f'webinar tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu fil-jiem li ġejjin. L-applikazzjonijiet għal din l-iskema se jiftħu mit-tnejn li ġej.